Reverendu Kappillan, rispettabli Sindku, eżis mistednin. Kemmu sew li aħna dan iż-żmien tan sabiħ nisimgħu vuċijiet anġeliċi u mużika li saħrek u serrek. Imma mhux biss, qegħdin hawn il-lejla biex niċċelebraw proġett li jgħaqad il-komunità ta' Ħalsaħi. L-iskola primarja, il-parroċċa, il-korsi Immacola u l-kunsill lokali. Flimkien għal għan wieħed, il-proġett kreattiv. Kollox beda f'April ta' din is-sena meta l-kor tal-iskola ingħaqad mal-korsi Immacola biex ittella programm mużikali fil-Prize Day annwali. Ir-riżultat kien wieħed tajjeb ħafna u għalhekk bosta kienu tal-idea li l-proġett għandu jkompli. Matul Ġunju u Lulju ta' din is-sena, grupp ta' studenti mill-Year 4 il-fuq iltaqgħu kull nhar ta' tlieta ma' tutor misbolin u ħadmu fuq it-teorija mużikali u għamlu provi għat-tridijiet tal-Festa ta' San Pawl. It-tridijiet kienu ta' suċċess u l-proġett ma setax jieqaf hawn. Fl-ewwel ta' Awwissu ta' din is-sena, il-Bord Nazzjonali tal-Kreattiv fi ħdan il-Ministeru tal-Finanzi approva l-pjan sottomess mill-kap tal-iskola Miss Marija Montebello biex il-proġett kreattiv jitkompla għal-benefiċċji tal-żgħażagħ tagħna u b'hekk jistgħu jiġu mħallsa il-lezzjonijiet li dawn it-tfal qed jirċievu. L-iskola qed toffri wkoll il-premises tagħha mingħajr ħlas. Għal dan il-għan kien propost li jkun hemm żewġ fażijiet oħra tal-proġett. It-tieni fażi fejn il-miri huma dan il-kunċert u l-programm edukattiv fis-sala tal-iskola nhar l-erba' li ġej. Imma mhux biss. Proġett bħal dan jinvolva ħafna nies professjonali li b'ħafna dedikazzjoni u għarfien ħarġu l-tfal f'diversi oqsma mużikali u teatrali. It-tfal ġew magħlma it-teknika tal-vuċi mit-tutor Miss Rosabel Bianchi. Talmu l-kant għal dawn iż-żewġ konċerti bl-għajnuna ta' Miss Alexandra Borġ u Maestro John Zamit. U anke ħadu kors qasir ta' drama immexxi minn Maestro Stefan Karwana. Ir-riżultat ta' dan ix-xogħol kollu qed jidher u qed jidher b'mod mill-isba', speċjalment meta tirrealizza li dawn l-istudenti għandhom anqas minn 10 snin. Biss minkejja l-età żgħira tagħhom it-tfal għandhom motivazzjoni u mħabba kbira għall-mużika. Grazzi kbira minn qalbna għall-għajnuna li taw dawn in-nies professjonali anke fil-ħin liberu tagħhom. Kemm hu sabiħ li toħloq, imma kemm hu isbaħ tal-ħolma li jkollok issir realtà. Din ir-realtà ma seta qatt tkun possibbli li kieku ma kienx għal-ħidma kontinwa u għal-dedikazzjoni tal-kap tal-iskola primarja Miss Montebello u l-uffiċjali edukattiv Maestro Tommy Paċ, flimkien mal-appoġġ u l-ħeġġa tal-prinċipal tal-kulleġġ Miss Marilyn Xortino. Imxejna flimkien pass pass u ħdimna bħala tim biex bekk dan il-kunċert seta' jittella. Ma nistax ma nsemmix ukoll l-għajnuna kbira tal-ġenituri ta' dawn l-anġli żgħar li huma wkoll emmnu fil-proġett u taw is-sem tagħhom 100%. Meta nħares lejn dan ix-xogħol kollu li sar u għadu qed isir, tiġini f'moħħi xena ta' għala, b'ħamrija fertili, mimlija xtieli żgħar imma b'saħħithom, li bil-ħlewwa qed u qatt jikbru f'siġar li jagħmlu ħafna frott. Frott li se jservi fil-futur għat-tfal stess u għal-komunità sħiħa tar-raħal ta' Ħalsaħi. Nistedinkom għalhekk biex tkomplu tgawdu u tammiraw dan it-talent li beda bi ftit imma żgur li se jkompli bil-ħafna. Grazzi.